biex niġi għandek ħanejxu flimkien. Isba' mill-għana tal-ni el-filodu, isba' mill-lin naferri ħata tfal. Leħnek mis-sema sejjali mulejja biex niġi għandek ħannejxu flimkien. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Qudiesa llum nofruha għall-irwieħ għar-ruħ ta' Mary Ġordamajna. Illum hija t-tmien-erba' bi preparazzjoni għal festa ta' tluħ fis-sema tal-Verġni Marija l-bieraħ hawnhekk f'dan is-santwarju iċċelebrajna l-138 sena mis-sejħa tal-Madonna lil Karim Grima u kif qalilna l-Isqof Anton Tewma l-bieraħ di sejħa il-Madonna għamlitha lill-poplu ta' Malta u Għawdex. Jingħaqdu magħna f'dawn il-momenti hemm diversi anzjani fid-djar tagħhom, għandna diversi immigranti li jsegwuna speċjalment ġewwa l-Awstralja, impoġġuhom hawnhekk quddiem il-Verġini Marija u nitolbu ħalli din is-sejħa tal-Verġini Marija biex niġu ħdem bina Ġesu nisimgħuha lkoll u nikbru fiex fil-qdusija. Llum il-ħsieb tagħna sa naraw il-qdusija tal-Verġini Marija u kif aħna wkoll imsejħin għall-qdusija. Ejjew għalhekk fil-bidu ta' dejn il-quddiesa impoġġu lill-morda tagħna lil dawk il-persuni li għandhom bżonn l-imħabba tal-Verġini Marija u nitolbu maħfra tal-ħtijiet tagħna. Missier Qaddejs inti ħlaqtna fuq xbijatek, imlejtilna l-qalbna bil-ferħ, imma ngħaddu wkoll minn mumenti ta' nike speċjalment meta nindunaw li aħna offendejna l-qalb għażiża tiegħek. Ta' dan kollu mulej ħniena. Kristu int ferraħtna billi tajtna bomna lill-ommok l-għażiża u li taqsam magħna din l-intimità li inti kellek ma' ommok l-għażiża. Aħna mhux dejjem nirrispettaw dak kollu li inti tagħtina u napprezzawh fil-ħajja tagħna. Kristu ħniena. Spiritu Qaddejs, inti terġa' tibnina mill-ġdejd kull meta minħabba s-supervja u l-ħażen tagħna nitbedu minnek. Għatina l-grazzi li napprezzaw din l-inizjattiva ta' qdusija fina mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna rnubitna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu u Alla ta' dejjem li tista' kollox inti tajt lill-Verġini Marija l-Om glorjuża ta' Kristu biex tkun ta' ħarsien għal dawk kollha li jitolbu għatina li bit-talb tagħha aħna nkunu qawwijin fil-fidi, sħaħ fit-tama u dejjem imħeġġa bl-imħabba b'ibnek Ġesu Kristu Sidina li huwa Alla miegħek jgħix wisalta fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Wara dawn il-ġrajja ġiet il-kelma tal-mulej lill-Abram f'dera u qallu: La tibżax Abram, jien tarka għalik, ħlasek ikun kbir ħafna. U Abram qallu: Sidi mulej sa tagħtini għassa nibqa' bla tfal u l-berriet ta' dari se jkun Eliżer ta' Damasku. U Abram żied jgħid: Ara, int lili ma tajtnix nisel u l-qaddej dari se jiritni. U ara, waslitlu l-kelma tal-mulej u qallu: Ma jirtekx dan, imma wieħed ħireġ mill-ġewwini tiegħek u huwa jirtek. U ħarġu barra u qallu: Ħares sewwa lejn is-smewiet u għotti l-kwiekeb jekk għandek ħila toddhom. U żied jgħidlu: Ekka tikun nislek u emmen fil-mulej u dan għaddilu b'ġustizzja. U qallu:
jiena l-mulej li ħriġtek minn Ur tal-Kaldin biex natik din l-ard b'wird. Huwa qallu Abram, Sidi mulej, kif sa nkun naf li sa nirita? U wieġbu, ħudli oġla ta' 3 snin, moza ta' 3 snin, muntun ta' 3 snin, gamima u ħamima. U ħadlu dan kollha, qasamhom min nofs, u kull nofs edu bis-swit liħor, imma l-asafar ma qasamhomx. U niżlu l-asafar tal-priża għal fuq l-iksma mejtin, imma Abram gerrixhom lura. Iju niżla x-xemx waqa' fuq Abram nas qawwi, u waqgħu fuq u biża' u dalma kbira. Meta x-xemx kienet niżlet u kien dalam, kienu ridaħħan u l-sin nar is-siġ qasmu minn bejn il-bċejjeċ tal-laħam. Dakinhar il-mulej għamel patt ma' Abram u qallu, lil nislek nagħti din l-art, mix-xmara tal-Eġittu sa xmara l-kbira, ix-xmara tal-Ewfrat. Il-kelma tal-mulej. Assami responsorjali nwieġbu, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Faħru l-mulej u xandru ismu, għarfu l-ġnus bl-emejel tiegħu, għannulu u doqqulu, xandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej bil-qawwa tiegħu, fittxu l-biċċu il-ħin kollu. Nisel Abram il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu, Jahwe u Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzi tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li jagħmel ma' Abram, fil-weda li ħalef lil-Iżak. Inqumu bil-wifqa. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikkom jgħid il-mulej, min jibqa' fija jagħmel ħafna frott. Alleluja, alleluja. Mill-frott tagħkom tarfuhom, il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, iftħu għajnejkom mill-profeti folot, għax dawn jiġu għandkom lebsin ta' naġ u minn ġewwa jkunu ilpu bħat-tafa. Mill-frott tagħhom tarfuhom. Jaqgħu jiġbru għeneb mix-xewk jew tin mill-ollieq. Hekk kull siġra tajba frott tajjeb tagħmel, imma s-siġra ħażina frott ħażin tagħmel. Siġra tajba ma tistax tagħmel frott ħażin, anqas siġra ħażina ma tagħmel frott tajjeb. Kull siġra li ma tagħmilx frott tajjeb titqaċċat u tinxteħed fin-nar. Għalhekk mill-frott tagħkom tarfuhom. Il-kelma tal-mulej. Tifhi? Mill-frott tagħna jarfuna. Mill-frott tagħna jarfuna. Inut li niġi hawnhekk jien noqgħod bidejja rkubtejja quddiem il-Madonna u x'hekk. Forsi nista' nimpressjona lil xi ħadd jgħidu il-Fader kemm hu miġbur, imma mbagħad ġo fija jaf ikun mimli supervja, ħejra, ambizzjoni, affermazzjoni tiegħi innifsi u Alla ma jidħol xejn f'dan kollu. Mhux kemm ir-rozz l-għaleb u nqaddes sabiħ, imma x'qiegħed jibqa' ġo qalbi
u lil min għandi bħala priorità f'qalbi. Jekk kien f'qalbi għandi l-kamra tiegħi, għandi l-ħin liberu tiegħi, illi ma nibdlu ma' xejn. Jistgħu jitolbuni kemm jitolbuni ta' ġewwa jew ta' barra, ma nibdilx. Imma jekk kien disponibbli għal Alla u Alla huwa fl-ewwel post ta' ħajti, allura kollox jiġi sekundarju. U din kienet l-għażla u l-ħajja tal-Verġni Marija. Issa Franġisk kellu dik il-frażi tant sabiħa: mio Dio, mio tutto. Alla tiegħi u tiegħi kollox. U l-Verġni Marija kienet din il-persuna. Fatti, tfaħħar lil Alla, Qaddejs u l-isem tiegħu. F'kelma oħra Qaddejs ukoll l-iben tiegħu li qed inġor fi ħdani. Setet ma tkunx qaddisa meta jisa tilqa' lil Alla, it-Teotokos, il-Kunċilju ta' Efesu, dik li ġor lil Alla. Hawn xi ħadd xi darba jista' jgħid li ġar lil Alla ħadd, imma l-Verġni Marija tista' jien ġarrejt lil Alla disa xhur sħaħ. Ara x'miraklu kbir. Imma l-Verġni Marija lilna għat-talb tagħha ittina l-grazzja li jekk irridu u nikkoperaw mal-grazzja tal-Alla, mhux daqsa, ma nistgħux nilħqu lilha, imma nistgħu nġorru Alla f'qalbna. Nistgħu nkunu wkoll aħna tabernakli ħajjejn. Aħna nafu li fit-tabernaklu hemm l-Ewkaristija. Imma jekk irridu, però irridu noqogħdu għal dak li jgħidilna l-Ispirtu. Jekk inħallu l-Ispirtu jmexxina, ġo fina min jibda jammar l-Ispirtu ta' ħażen jew l-Ispirtu tal-Qdusija. Jammar l-Ispirtu tal-Qdusija. Il-Qdusija mhux ġesti, mhux kemm nagħmel inkini u norbot idejja u nqgħod hekk ċas, le, mhux ġesti. Imma mejjel ta' tieba moħbija għall bnedmejn magħrufa għal Alla. Jirrakkuntaw fil-ħajja tal-Beatu Ignazio Falzon illi kellu mumenti mistiċi fil-ħajja tiegħu, u darba kien hemm seftura u tara bħal dawl qawwi ħireġ minn taħt il-bib fejn ikun jitlob dan il-Kieriku, il-Belt Valletta, u darba tittawwal mit-toqba tal-muftiħ għax kienu bl-infietaħ il-bibien u taraħ maqtuħ mill-art lill-Beatu Ignazio Falzon. U inħasdet tara dawl kbir u dal-Qaddejs maqtuħ mill-art dal-Beatu. U darba qiegħda titkellem miegħu, Alla Sinjura, dak li rajt hawn sakemm immut tgħidu ma' ħadd. Għax dawk huma mumenti intimi ma' Alla. Meta aħna jkollna l-esperjenza tal-Alla, dak mhux biex niftaħru biha, l-Madonna meta tkanta l-Magnificat mhux biex tiftaħar u turi kemm hi speċjali, imma tfakkar il-kobor tal-Alla u tara iċ-ċokon tagħha. Imma fl-istess ħin, fil-waqt li jtimitax dan l-eżempju tal-Magnificat, diġà kantatu simili għalih xeb tiegħu għandna lil nanna il-Profeta Samuel, illi tkanta wkoll l-istess innu, kważi l-istess innu, hemm xeb kbir bell-innu ta' Samuel u l-innu tal-Verġni Marija. U semmitu Samuel infatti għax tgħid tlabtu lill-Alla, imma l-Madonna ma talbetx lill-Alla. Il-Madonna ġiet magħżula għax kull ma jagħmel Alla huwa kollox gratuitu b'xejn, jagħti b'xejn Alla. Aħna kien iddubbaw xi ħaġa jgħidlu ara kemm tiswa ħanħallsek. Ara xi trid tagħha, mbagħad ġieli ssib xi wieħed ta' ġej dik żomma m'għandix bżonna. Alla hekk jimxi magħna u mhux se jibqa' jfakkarilek u ktiġġielek mhux se jitkementu jew kementa x'hemm minn dan. Għax Alla huwa gratuità. U x'jagħti bħala don ta' dan il-gratuità? Il-Qdusija. Jagħti dak li hu stess. Is-Salm 111 jgħid Qaddejsu tal-biża' u ismu. Is-Salm 89 għax il-mulej it-tarkatana il-Qaddejs ta' Iżrael. Is-Salm 33 fih jinsab plena ta' qalbna fl-isem Qaddejs tiegħu it-tama tagħna. Il-Qdusija hija xi ħaġa li aħna għandna niġġieldu għalija. Kif jien niġġieled għall-mistrieħ tiegħi,
kif jien niġġieled għall-indafa ta' dari, noqgħod attent. Ma rrid il-ħadd min jaffiġli waqt li nkun naħsel l-annimali l-nies għax irida nadifa. Allura għax ma nurix l-istess ħeġġa u l-istess impenn għar-ruħ tiegħi li għall-post fejn jammar il-qaddis tal-qaddisejn. Marija dan li tistedinna llum. Ix-xewqu, ix-xenqu, għal dusija ma tafux x'ferħem min ikollu lil Alla f'qalbu. Jien nista' ngħidilkom Marija tista' tgħidilna billi kellha tivvjaġġa vjaġġ twil bil-mixi biex tmur għand Eliżabetta u billi kellha d-diffikultajiet tagħha kellha taħrab l-Eġittu ftit wara li hemm seba' duluri sħaħ li jsemmuna l-Iskrittura. Imma tgħidilna la kelli l-Alla f'qalbi kien hemm ferħ u konsolazzjoni. Billi jridu nitħabtu għandna ma rridux nitħabtu kuljum. Mija f'qabel ma ħriġtu minn hawnhekk kulħadd jaħseb x'in nirritorn issa għand il-borm issa għand il-ħwejjeġ mhux taħbejt kontinwu u dejjem ġirja kontra l-ħajja, imma kemm hu differenti. Meta jkollok lil Alla f'qalbek u tagħmel dak ix-xogħol b'imħabba, speċjalment għalik wal ta' madwarek. Meta inti tnaddaf id-dar u tara sabiħa tgħid ħannieħu pjaċir jien, ħannieħu pjaċir biha jien u dak li se jżuru d-dar tiegħi. Aħseb wara meta nżommu l-qalb tagħna nadifa, ir-ruħ tagħna moġuba minn Alla, jagħmlu fija l-qaddisejn u l-anġli tgħid ħajkollhom post tal-kwiet. Marija tistedinna biex nilmħu l-ħidma tal-Alla fina, ħidma li tqaddisna. Jgħidilna l-Ktieb tal-Levitiku tkunu għalija qaddisejn għax qaddis jien il-mulej u għażiltkom minn fost il-poplu kollu biex tkunu tiegħi. Dew waħda. Kemm minna hawnhekk ġal-Knisja jgħidu mulej grazzi ta' minkejja t-taħbit kollu jinnexxina nagħmluha dil-erba tal-Madonna. U niġu hawn u nisimgħu kelma u naħsbu fuqha u tferraħna u tikkonslana u tneħħilna l-ħsibijiet qal tal-ħajja. Fl-ewwel ittra ta' San Pietru, bħalma qaddejs u dak li sejħilkom, kunu intom ukoll qaddisejn fl-imġiba tagħkom għax hemm miktub. Kunu qaddisejn għax qaddejs jien. Kif nista' nitlob lil Alla u ma nixxennaqx biex noġbu u biex naqdih u biex u jammar fija bil-qdusija tiegħu. U t-tielet San Mattew, kunu mela perfetti bħalma hu perfett il-missier tiegħek. Ejja nitolbu l-Verġini Marija llum. Ittina din ix-xewqa qaddisa biex aħna nigmlu f'din ir-relazzjoni tagħna mal-Alla u nħalluh jammar fil-qalb tagħna. It-talba li nagħmluha lill-Verġini Marija. Om qaddisa tal-Alla, int kollok sabiħa għaliex ħallejt lil Alla ilibsek bil-bies is-salvazzjoni. Flimkien miegħek aħna rridu nrodduha lil qaddejs tal-qaddisejn. Ikun infakkar l-isem qaddis tiegħu u li għalina għammar f'ġufek biex jagħtina l-ħajja tiegħu. Fuqek u fuqna huwa nefaħ l-Ispirtu qaddis tiegħu u dan għamlu għax iridna nkunu qaddisa. Ħajjiddi mela fuqna id-dawl ta' ibnek. Amen. Bil-wifqa irresqu it-talbit tagħna. Mulej fil-waqt li mal-Verġini Marija aħna wkoll ngħidulek qaddejsu l-isem tiegħek. Aħna nidħlu bħalma daħal Mosè quddiem il-ħuġġiġa taqbad u inti tgħidilna inżgħu l-qor minn riġlejkom għax dan huwa post qaddejs. Aħna mhux il-qor inneħħu imma nneħħu s-supervja tagħna, inneħħu l-għejra, inneħħu il-fiduċja fina nfusna ħalli npoġġu t-tama tagħna kollha fik. Nitolbuk mulej għalina l-koll biex aħna li qegħdin niġu f'dan il-pellegrinaġġu kun nhar Terba bitħejjija għall-festa ta' tluħ fis-sema tal-om qaddisa ta' ibnek. Aħna nintlew bl-istess xewqa illi nimxu warajk u nintlew bik speċjalment bil-qdusija tiegħek. Nitolbuk għall-poplu ta' Malta u Għawdex biex din is-sejħa li l-Verġini Marija għamlitilna minn dan il-kwadru għażejs. Aħna ngħixuha ta' kuljum u nħossuna dejjem mixbudin lejn il-kelma tiegħek u lejn l-Ewkaristija. Nitolbuk għall-immigranti tagħna biex jibqgħu imħeġġa għall-kelma tal-Vanġelu, biex jibqgħu imħeġġa għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-liturġija, speċjalment l-Ewkaristija. Jintlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħek u jgħadduh lil uliedhom u lil ulidhom. Nitolbu
nitolbuk għal morda kollha, speċjalment il-morda li qegħdin jitħabtu mat-taħbejt il-kbir, għal dawk li għaddejjin minn kull xorta ta' kura, biex tfarraġhom, twennishom, tagħtihom il-kuraġġ, tagħmel li l-mediċina taħdem tassew fihom, tittamawhom illi inti qiegħed magħhom f'kull fażi tal-marda tagħhom. Nitolbuk għall-familji kollha tagħna, speċjalment il-familji żgħar, biex ma jaqtawx qalbhom quddiem id-diffikultajiet fit-trubbija ta' wliedhom, fit-tmexxija tal-familji tagħhom, fid-diffikultajiet li ħabtu wiċċhom magħhom fuq il-post tax-xogħol anke biex jaqilgħu l-għajxien tal-familja, biex turihom li inti għażilthom għal din il-vokazzjoni sabiħa, ħalli inti tagħammar fihom ma tagħtihom il-wens tal-preżenza tiegħek. Nitolbu fi skitt ta' qalbna nresqu lil xi persuna jew persuni eżis għalina li għandhom bżonn it-talb tagħna. Nerfgħu il-ħarsa tagħna l-laqgħa mal-wiċċ għażejs tal-Verġi Marija f'dan il-kwadru mirakulos u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midin bejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna jraħu stedi nafrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu sena lana l-mustamajn. Itolbuhom biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missieri li jista' kollox. Mulej Missier Qaddejs, inti ddawwa lill-fehma tagħna bid-dawl tal-fidi. Għamel li l-offerti li ġibnielek u t-talb li qed nagħmlulek bl-interċessjoni tal-Omm Ħelwa tal-Feddej iżomuna sħaħ fil-fidi u ħerqana fl-imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu lubna il fuq, niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna, illi dejjem u kull imkien irroddulek ħaj għal tant eġubijiet ta' mħabba u ta' grazzja li fil-ħniena tiegħek għamilt mal-Verġini Mqazza Marija. Ġejt meħlusa mit-teba ta' dnub tan-nisel u ġisimha ma rax it-taħsir tal-qabar biex bobita bla mittifsa saret il-kamra ta' ġmilli ma bħalu li minna ħareġ Kristu biex ikun dawla għall-ġnus u għarus tal-Knisja. Minħabba bina kisbet glorja kbira u tiddi għall-insara bħala dawl ta' tama u ħarsien fil-fidi. Għalhekk, flimkien mal-qawwiet tas-sema, qatt ma nieqfu u jinfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddejs tas-sew int mulej,
int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs raddi l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal: ħudu biex xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal mafra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi jinħabru il-mew tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk samma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Wirroddulek ħajra xoġubuk tilqana għaw qudiemek biex naqduk. U mitxokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Mary Ġordamajna illi joġbok is-sejħila għal għandek minn din id-dinja. Għamil kifi bil-ma'mudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha niftakru fil-mejtin eżistana. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mazzom Alla Marija ma' żewġa San Ġusepp ma' apostli u l-qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dunubitna bħalma nafru lil minu ħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islimu l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja tina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu.
tagħti l-ħajja lid-dinja dal-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni meħtijieti kollha u minn kull ħażen żommni dejjem fidejk lejn il-kmandamenti tiegħek. Ħallini qatt ninfiret minnek. Danu il-ħaruf talla, danu li jnekki idnu bejt tad-dinja. Ħin jindaw l-huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saf tiegħi iżdejt kelma waħda ruħi tkun infejqa. Min issa l-qoddim kull nisa li jibda jisejjaħ li ħinja għax is-setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar nitolbu. U Alla int b'ħafna modi tkun mal-Knisja tiegħek, aħna wirroddulek ħajra tqarbina li għamilna, fiċ-ċokuntana nitolbuk biex imwettqejn bil-ħarsien tal-Verġni Marija nożżu bil-preċetti tal-fejdi fid-dinja biex jistuqna naslu ħanaraw is-seb tiegħek fis-sema.
بكريستو سيدنا. المولاي معكم، يبارككم الله اللي يستا كلش المسير لبن والسبيرتو سانتو. مروا في الباce تا كريستو. 3 فماريات للمادونا، جيت للتيم نجيس مدام في القبر بانترcessjoni għal familji żgħar tagħna. Sliem għalik Marija bir-grazzja memrija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bir-grazzja memrija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja memrija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija mtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem, itlob għalina.